Ikompli jikbru problemi fl-Isptar Mater Dei, fejn iktar ma jgħaddi żmien iktar qed joħroġ fid-der in-nuqqas ta' pjanar tal-gvern f'dan is-settur tant kruċjali. Persuni li tkellmu ma' Net News qalulna li jinsabu mħasba ferm dwar is-sitwazzjoni li tinsab fiha ward partikolari fl-isptar. Dan hekk kif il-pazjenti qed jispiċċaw ikollhom jinħasslu fis-sink minħabba li jinsabu mingħajr showers. Is-sitwazzjoni kulħadd ikellet, kulħadd indellek. Kulħadd indellek. Pereżempju dalodu għamet tinħasel għal klin ma nistax għazrum ħan nifirma u nistax imdelka, mux nħosni komda ninħasel ġosfink. Umba d-indis diħli nuħirġin għemmek għattojnif. Il-mara il-ġumma għemmek, il-ġumma zuq, pero ma ta' saqsejt minn karigas, għal li situazzjoni l ħafna. Għax laqqas marka ta' xawendem u marka ta' kamar bal-banju. Situazzjoni kjaraw, jisinħasel fissin kun nifdiħli għamlu tojlet, biex tħodja sabiħu. Problema oħra li ġiet żvelata f'dawn l-aħħar jiem ili wiebel huma mħassba ferm dwar it-telf ta' trabi minħabba spazji limitati u nuqqas ta' ħaddiema fl-Isptar Mater Dei. Kif ukoll dwar il-fatt li n-nisa tqalet jinbatu lura d-dar u jkollhom jistennew sal-aħħar minuta sabiex imorru l-isptar biex iweldu. L-ommijiet qed jispiċċaw ukoll jinbatu lura d-dar iżjed kmieni milli suppost wara li jweldu. Minħabba nuqqas ta' spazju, ommijiet qegħdin jispiċċaw iweldu ħdejn nies oħrajn, b'sempliċiment portiera biss tifridhom, meta normalment huma jkollhom kamra privata. Saħansitra nkommijiet ta' trabi li jkollhom bżonn il-kura intensiva fl-NPICU qed jispiċċaw jaqsmu kamra m'ommijiet li weldu t-tarbija bla problemi. Apparti minn hekk dawk il-persuni kollha li jmorru l-emerġenza qed ikollhom jistennew iżjed minn 10 sigħat sabiex jingħataw l-assistenza. Bħalissa impressjoni kbira fuq il-ħaddiema fl-Isptar Mater Dei, hekk kif dawn mhux qed ilaħqu mad-domanda kbira minħabba żieda fil-popolazzjoni li seħħet dawn l-aħħar snin. Dawn il-kwistjonijiet qed iqajmu tħassib dwar il-kwalità tas-servizz tas-saħħa li qed jingħata f'pajjiżna taħt gvern Laburista u dwar kif dan kollu r-riżultat tal-politika ta' gvern li sploda l-popolazzjoni bla ebda pjan.